Aktar ma jgħaddi żmien iktar qed joħroġ fid-der kemm il-Prim Ministru Robert Abela mhux jieħu ħsieb l-interessi tal-poplu għaliex qed jibqa' joħroġ ħonqu għal dawk li serqu l-miljuni. Meta s-sibt indirizza lin-Nazzjoni il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif tliet ġimgħat ilu l-qorti ddikjarat li l-kuntratti li saru ma' Vitals u Stewart kienu kuntratti fraudolenti u korrotti. Kuntratti li l-poplu Malti minnhom ma ħajbda benefiċċju hekk kif is-suppost investiment minn Vitals qatt ma wasal u dawn xorta waħda tħallsu l-miljuni. Bernard Grech qal li malli ħarġet is-sentenza tal-qorti Robert Abela qal li se jistudja din is-sentenza iżda mbagħad ġimgħa wara meta nħakem minn paniku qal li se jkun qed jitlob li Stewart biex tħallas lura parti mill-flus. Iżda jidher li l-Prim Ministru mhux vera jemmen dak li qal għax li kieku l-ħamis li għadda kien jingħaqad mal-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni u jiftaħ kawża li Stewart sabiex iġib lura il-miljuni illi ħaddu mingħajr ma investew xejn. Bernard Grech qal li kull ma għamel il-Prim Ministru huwa li mar fil-Parlament biex jaġixxi ta' avukat ta' Stewart fejn għamel sija sħiħa jipprova jgħid li dawn għamlu ħafna, mentri fil-verità ma sar assolutament xejn. Inti taf illi Stewart wedu li se jibnu sptar ġid f'Għawdex u dan ma sarx? Inti taf illi Stewart wedu li se jkunu qegħdin ibidlu, jirranġaw, itejbu, jirreabilitaw l-isptar San Luqa mentri dan għadu żdingat u mitluq u abbandonat sal-lum. Inti taf li dawn wedu li se jkunu qegħdin jirranġaw l-isptar Kering Grech u dan m'għamlux. Inti taf illi s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna mar lura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li quddiem dak kollu li qed iseħħ fis-settur tas-saħħa Abela mhux qed jagħmel xejn biex jagħti servizz aħjar lill-poplu Malti u għawċi kollu. Bħala oppożizzjoni se nibqgħu b'saħħitna, se nibqgħu voċiferi, se nibqgħu nitkellmu anki meta jippruvaw iwaqfuna milli nitkellmu fil-Parlament. Tant illi l-ħamis wara li l-Gvern b'kompliċità mal-Speaker għamlu minn kollox biex ma jħallunix nitkellmu, aħna ddeċidejna illi d-diskors tagħna nagħmluh fil-pjazza tal-poplu. Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni se tibqa' taħdem sabiex tkun il-vuċi ta' dawk kollha li qed jaraw li dan huwa Prim Ministru maħtuf mill-barranin, maħtuf minn dawk li serqu lill-poplu Malti. Mhuwiex il-Prim Ministru li qed jieħu ħsieb l-interessi tal-poplu. Għalhekk mhuwiex il-Prim Ministru li qed jieħu ħsieb l-interessi nazzjonali. U għalhekk ser nibqa' jien flimkien mal-oppożizzjoni nkunu dawk li niddefendu l-interessi ta' pajjiżna. Se nkunu dawk li nkunu il-vuċi u nibqgħu nkunu il-vuċi b'saħħitha tiegħek. Ser nibqgħu daw li nagħmlu id-differenza għaliex int jixraqlek pajjiż aħjar. Int jixraqlek aħjar. Marija Franca Lanza, Għannet News.